Is-sem tan-nisa fil-livelli kollha tas-soċjetà hi kwistjoni ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem għall-umanità kollha. Dan il-qofol tad-diskors tal-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca f'Ginevra waqt il-World of Work Summit imtella mill-Organizzazzjoni Internazzjonali tax-Xogħol l-ILO. Hekk kif it-tema kienet futur aħjar għan-nisa fix-xogħol, il-President sostniet li futur aħjar għal kulħadd ikun assigurat biss jekk nieħdu azzjoni flimkien biex niżguraw aċċess għall-edukazzjoni u opportunitajiet dinjitużi ta' xogħol għan-nisa madwar id-dinja. Il-President innutat li trid tkun indirizzata l-inugwaljanza u l-inġustizzja u għaldaqstant l-eliminazzjoni tal-faqar. Dan l-iktar fuq il-pis tal-faqar merfuħ minn nisa l-iktar f'pajjiżi għadhom qed jiżviluppaw fejn il-faqar tan-nisa u differenti minn dak tal-irġiel. Għalhekk Colejro Preca saħqet li l-edukazzjoni hija ċavetta jitfid ma' parteċipazzjoni effettiva u opportunitajiet indaqs fil-ħajja politika, ekonomika u pubblika. Saħqet ukoll li l-esklużjoni f'sistemi soċjali, ekonomiċi, politiċi u ekoloġiċi qed ikollhom effetti devastanti li jinħassu minnha lkoll. Għaldaqstant il-partiċipazzjoni tal-mara fid-dinja tax-xogħol mhijiex biss importanti għan-nisa, imma element essenzjali għall-prosperità ta' kulħadd. Fil-fatt tenniet li l-ekonomija globali se tbati ħafna jekk in-nisa ikomplu jkunu esklużi. Dan f'soċjetà fejn minkejja 20 ta' snin ta' sforzi id-differenza bejn nisa u irġiel, sostniet il-President, għadha kbira wisq. Għaldaqstant tenniet Colejro Preca temmen li l-komunità internazzjonali għandha tieħu azzjoni urġenti biex tipproteġi nisa li huma f'riskju u jkunu assigurati d-dinjità u l-benesseri tal-individwi kollha. Il-President temmet tgħid li issa huwa l-waqt li naħdmu flimkien biex nagħmlu differenza għan-nisa u l-bniet kullimkien.